President Emeritus, Dr. Ugo, Prim Ministru Emeritus, Dr. Gonzi, familja ta' Dr. Tabone, ħbib, jekk Dr. Ugo ħassu li se jgħajtu superflua se wara jien. Jien fost dan kollha li smajna l-lejla l-inqas waħda li naf dwar Dr. Tabone. Minkejja li hija bdejt żgħira fil-politika imma qatt ma kelli l-opportunità li jiena nsir nafu mill-qrib. Aktar minn kollox kelli x-xorti li nsir naf daqsxejn il-Mrs. Tabone dal-aħħar u l-lejla nħin kollu naħseb fiha. Għaliex dak li ntqal dwar Dr. Tabone fil-kuntest tal-familja tiegħu. Jiena mill-ftit li sirt naf lil Mrs. Tabone. Nasab iktar raġel tiegħi sar jaf għax peress li il-belt, allura kienu kollhom ħafna konverzazzjonijiet dwar il-belt ta' fintom daw tal-Valletta City di jibqgħu Valletta City dejjem. Imma li kont nammira Mrs. Tabone u allura bil-forsi nammira wkoll il-Dr. Tabone għax hi kienet tirrifletti il-relazzjonijiet mill-aqwa il-sens tal-valur tal-familja kien meta sirt president u bdejt fl-4 ta' April fil-ġurnata tal-ħatra tal-presidenti u fil-Repubblika kont nagħmel il-bukketti tal-wart fuq il-monumenti tal-presidenti li għallewna. U dejjem infallibilment u naqqu San Ġiljan il-Balluta f'April jekk jaħsel jaqbad itajjar ġifieri ir-rieħ u Diċembru iktar u iktar jekk hemm il-bart Mrs. Tabone kienet tkun hemm dejn il-monument ta' Dr. Tabone ma mhux biss kienet bil-forsi tkellmu u trid tgħidlu xi ħaġa ċensjen hawn u insomma u affarijiet oħra mill-isbaħ u verament kien ikolli aptit nanna u kif ngħid it-tifla tiegħi naffeċ fiha hekk għaliex dik l-affinità li ma spiċċat qatt u allura jekk ma tispiċċa qatt meta l-persuna l-oħra ma tkunx hemm ma sepp wara meta il-persuna tkun hemm. U allura din xi ħaġa li jiena bla dubju ta' xejn nammira Dr. Tabone u Mrs. Tabone. U allura għalija l-aktar affarijiet li forsi lejla nixtieq ngħid li mill-bogħod jien x'derli u x'fimt dwar Dr. Tabone u rrid nirringrazzja l kull min tkellem għaliex qarribtuni iktar lejn il-persuna biex nifhem u naraf kemm kien persuna ta' valuri kbar. Valuri kbar li għamlu lur kbir lil pajjiżna għaliex li ma kienx pereżempju d-dedikazzjoni tiegħu u l-mod assidjus li kien jaħdem bih u l-preċiżjoni li ħafna minnkom kontu qed titkellmu bih dwaru, bla dubju ta' xejn qatt ma kien jirnexxielu jagħmel dik il-breakthrough fuq it-trawkoma. U ma kienx breakthrough fli ta' prestiġju lilu personali jew xi impjieg malħu imma kien fuq kollox viżibilità mill-aqwa għal pajjiżna. Min-naħa l-oħra nemmen li fil-mixja twila fil-politika l-aktar valuri li tistriħ fuqhom u li jisostnuk huma l-valuri tal-onestà u l-integrità. U jiena minn dan konvinta minkejja l-fatt jiena ma kontx nafu mill-qrib. Imma li naf żgur li fl-81 għaliex ma Dr. Tabone ma għex żmien faċli fil-ħajja politika ta' pajjiżna hawnhekk hawn Dr. Ugo u Lewis u insomma. Hawn ħafna minnkom li għextuhom daw, u għextuhom jien fuq naħa l-oħra tal-ispettru politiku. Ġifieri nħares lejkom hekk l-esperjenza tiegħi hija esperjenza li nistaqar magħkom ma kienx waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' ħajti, però dak il-mument fejn Dr. Tabone sar President u li llum jien naf l-esperjenza li tkun President u li b'xi mod jew ieħor minkejja li jiena forsi mpaċċpaċ ħafna iktar mill-Presidenti l-oħra kollha ta' qabli. Ġifieri jiena mhux
il-passjoni ma rnexxilix nissabsajdija daqskemm Dr. Ugo rnexxilkom inkom. Però mhux partiġjana, ġifieri mhux bla dubju ta' xejn qatt anzi ngħidilkom il-verità, nitlob li qatt ma niżloq għaliex Alla ħares xi ħadd tappan il-presidenza tagħna. Imma dak ma kien żmien sabiħ, ma kien żmien faċli. Smajt il-Filip jgħid kien qed irrakkont. Ma bla dubju ta' xejn u l-Dr. Ugo. Żgulli ma kienx, ġifieri minn barra jien mingħajr ma naf il-persuna. U llum napprezza aktar għaliex minn hawn ġew nista' nifhem aktar. Dan kien żmien ta' diqa, kien ta' diqa għalih personali, ma kien naħseb li kien ta' diqa wkoll għal pajjiżna għaliex mhux naħseb nemmen li kien żmien li Alla ħares ikollu jerġa' jiġi fuqna għaliex ma jagħmlilniex ġieħ, anzi jiena nħares lura u ngħid forsi stajna riflettejn aktar u allura l-ixju ta' dialogu li ħareġ ħafna fir-rakkonti li smajna l-lejla li kien tant jemmen fih Dr. Tabone, naħseb hemmhekk inqasna milli niddialogaw biżżejjed biex we overcome the challenges li kellna l-isfidi bejnietna. Waqt li qed inqalleb sibt interview li kien tal il-Steve Mallija, kien fit-2002 da, propju fit-2 ta' April ta' 2002. U propju tkellem u slitt paragrafu fuq l-ixxu tal-partiġjanizmu, tat-two-party mentality. U xtaqt naqrawlkom. Għalhekk, bl-Ingliż dan, u ħallejtu hekk kif inhu biex ma nagħmilx traduzzjoni oħra. This two-party mentality makes me exceedingly angry. I have been against colonialism ever since I could reason, and that was why I entered politics, to help achieve independence. Colonialism has done a lot of harm in the world, some good, but at what price? At the price of servitude. Even now political parties bring over foreign sponsors to uphold their view of whether we should join the EU or not and convert our people. The foreign part of our culture is appreciated more than our own, which we Maltese are building up slowly and not very easily. This is what offends me. U hawnhekk naħseb li hawn riflessjoni sħiħa ta' prinċipji li gwidaw f'ħajtu. L-ixxu ta' two-party mentality, il-partiġjanizmu, jisna klib tal-buf meta antikament kienu jġelduhom, il-kwistjoni tal-kolonializmu u għawek toħroġ il-patriotizmu li Dr. Ugo għalaq bija, u naturalment ukoll il-servilizmu li kultant jiena nħoss li għadna maħriġniex kompletament. Ikolli nistqar u jiena bħala persuna min jafni li hija persuna diretta, nħoss li għatanna x'naqtfu biex tassu kulħadd ikun konvint u jkollu l-konfidenza fih innifsu. Xi ħaġa oħra li tolqotni u komplejt nikkonferma minn dak li smajt illejja hija li kien professjonista etiku. Kien professjonista etiku, qed insemmija din partikolari għax din ukoll xi ħaġa li inħoss li llum qed tintilef wisq fis-soċjetà. Il-kelma li tkun etiku u rispettuż saru fid-dizzjonarju u ma nsibhomx faċli. U allura nħoss li Dr. Tabone stands for this, ġifieri meta nikkommemoraw aħna u niċċelebraw ħajja mimlija daqshekk ta' dil-persuna li tantat, inħoss li nagħmluh ukoll biex ikollna modelli. Modelli forsi għal tal-età tagħna kellna modelli imma naħseb li xorta rridu nibqgħu niftakru għaliex tanta aljenazzjoni li faċilment nitkaxkru ma mbagħad tal-ġenerazzjoni ta' warajna ferm aktar u aktar. U fuq kollox imbagħad jiena nqisu bħala politiku ta' prinċipju imma xorta leali. Għaliex din xi ħaġa wkoll inħoss nieqsa fil-politika, di dejjem ħassejta minn xkunitni jien u għadni nħossha sallum. Li inti f'partit politiku tgħid il-fema tiegħek u
u jkollok il-libertà li titkellem. Mhijiex daqqa lill-partit. Anzi, jiena dejjem nemmen iktar ma tkun tista' titkellem b'sinċerità u twassal il-fema tiegħek u jkun hemm spazju biex tagħmilha di, iktar tista' tagħmel ġid il-partit u tista' tagħmel ġid fuq kollox lill-pajjiż. U allura għalija Dr. Tabone minkejja li ma kellix ix-xorti li nsir nafu mill-qrib imma minn ftit li jiena kelli l-opportunità illejla smajt ħafna imma wkoll li nistaqsi u li nfittex. Dr. Tabone huwa mudell ta' l-għaqda tal-familja, tal-valur ta' dak il-fundament tal-familja li fuqha tistrieħ u għandha tistrieħ is-soċjetà, soċjetà li tkun b'saħħitha, soċjetà li tkun altruista, soċjetà li tkun pożittiva. Imma wkoll huwa politiku li fil-fema tiegħi ikkontribwixxa bil-kbir lejn pajjiżna, politiku ta' lealtà u ta' prinċipju. U professjonista mill-aktar etiku. U allura jalla pajjiżna ikollu ħafna aktar Dr. Tabone f'pajjiżna. Grazzi.